Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika nnutat ukoll li n-numru ta' każijiet ġodda baqgħu baxxi u s-sitwazzjoni f'pajjiżna hija stabbli. Qalet ukoll li t-tnaqqis ta' ċertu miżuri seta' jsir għaliex ma kinux ta' riskju għoli ħafna. La darba persuni jkunu qegħdin jieħdu l-mezzi ta' prevenzjoni meta anka jmorru f'dawn il-postijiet, pereżempju n-nies li jmorru biex jixtru dawn l-affarijiet li għandhom bżonn minn dawn il-ħwienet kemm minn dawk li huma essenzjali bħal tal-ikel, ix-xorb jew inkella mediċini, imma anka affarijiet oħra li jkollok bżonn għall-ġurnata ta' kuljum, hemmhekk aħna la darba l-persuni qegħdin jieħdu l-miżuri kollha meħtieġa hemmhekk aħna nkun nistgħu nassiguraw li jkun hemm dak il-safety li propju aħna rridu nżommu fil-pajjiż tagħna. Il-Professur GAUCI qalet li għaddejja ħidma biex it-tnaqqis tal-miżuri ikompli, iżda dan isir pass meqjus. La darba qed jittieħdu l-prekawzjonijiet meta n-nies imorru jixtru nistgħu nassiguraw is-saħħa tal-poplu. Irrimarkat il-Professur GAUCI li qalet li bil-kooperazzjoni tal-poplu nistgħu inkomplu nirrilassaw aktar miżuri. Għaldaqstant l-appell biex kulħadd isegwi l-miżuri ta' prekawzjoni ħalli s-sitwazzjoni tibqa' kontrollata u jkunu jistgħu jiġu rilaxxati aktar miżuri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.